Il-Partit Nazzjonalista qed jippreżenta viżjoni alternattiva li x'pajjiżna għandu bżonn pjanċar u għalhekk illi bdejna nippreżentaw proposti infasslin fuq il-ħsieb. Hekk stqarr is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli fir-replika tiegħu waqt l-għeluq tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista fejn sostna b'mod dirett illi din hi l-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista. Pajjiżna għandu qudiemu triq oħra, triq li toħloq il-ġid bis-sewwa u li tibni nazzjon awtentiku għas-seklu 21. Fuq kollox, din il-ġimgħa ħareġ ċar li l-politika tagħna hija vision driven u mhux survey driven għaliex leadership politiku bħal dak ta' Adrian Delija hekk jaħdem. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista spjega l-effetti ta' żieda bla rażan fil-popolazzjoni illi dwarha qed jitkellmu unions, esperti fl-università u esperti fis-settur tal-proprjetà. Saħaq illi d-dokument ġie tal-kulħadd soċjetà li jimpurta u bbażat fuq konsultazzjoni, is-sem ta' esperti u proċessi li fih il-Partit Nazzjonalista qiegħed jisma' b'mod wiesa'. Al kontrarju, il-Partit Laburista qed imexxi b'faqar ta' politika li minna qed ibatu l-familji u b'Ministru tal-Finanzi illi moħħu biss fiċ-ċifri tas-surplus u mhux fin-nies. U mir-raqda li qiegħed fiha Ministru, għax mas-surplus finanzjarju tiegħek u ta' sħabek int ħloqt lil kumplament tal-pajjiż, surplus fit-traffiku, surplus fl-arja maħmuġa, surplus fl-iskart, surplus fl-oli tal-ħajja, surplus fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma, surplus fil-faqar, surplus fl-school leavers, surplus fl-inugwaljanza, surplus fil-korruzzjoni u surplus ta' kundanni internazzjonali għal dan il-pajjiż minħabba l-attitudni l-afka tiegħek dwar il-ħasil tal-flus. Is-Segretarju Ġenerali insista li l-Partit Nazzjonalista għandu jkun il-partit tal-issues tan-nies fil-waqt illi wassal appell dirett biex flimkien mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija tissaħħaħ il-ġlieda kontra l-mod kif qed imexxi il-Gvern ta' Muscat. The house of cards is coming down. Il-pajjiż qed isejħilna ingħaqdu magħna mela, ma naqtawx qalbna, nagħmlu kuraġġ ma' Adrian Delija, mal-Partit Nazzjonalista nistgħu nġibu il-bidla li tassew għandna bżonn għal dan il-pajjiż. Grazzi ħafna. Fir-replika tiegħu Clyde Puli ħabbar illi fl-aħħar sena daħlu membri mal-1700 tesserat fil-Partit Nazzjonalista għal ukoll illi fil-ġimgħat li ġejjin se jitħabbru aktar kandidati ġodda l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Intant fil-Kunsill Ġenerali pparteċipaw b'kollox 125 kelliem fosthom uħud miż-żgħażagħ li qed jieħdu sehem fil-programm Future Leaders. Kemm jien gburi bikom. Il-Kunsill Ġenerali infetaħ mill-President Kristi De Bono illi ringrazzjat lil daw kollha li stinkaw biex tfasslu l-laqgħat kollha ta' din il-ġimgħa. Il-koordinatriċi tal-Kunsill Amanda Bela min-naħa tagħha preżentat rendikont tal-laqgħat distrettwali illi għalihom kien hemm preżenti il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija.